Waysurf ippubblikat sejħa l-offerti ġdida għad-disin u l-bini ta' Skip Management Facility. Dan il-proġett se jsir b'investiment ta' madwar 17 miljun euro u din il-faċilità se tipproċessa skart imħallat li se jidħol permezz ta' skips kbar li jintużaw f'xogħlijiet ta' rinnovazzjoni ta' residenzi kif ukoll fi proġetti ta' kostruzzjoni ta' skala żgħira. Dan l-impjant se jkun mammar b'linja awtomatizzata. Dan l-impjant se jkollu wkoll dirajn robotiċi li kapaċi jidentifikaw u jisseparaw flussi differenti ta' skart. Is-sistemi robotiċi se jiżguraw li materjal bħall-injam, biċċiet tal-metall u materjali oħra li għadhom tajba ikunu jistgħu jiġu irkuprati b'mod effiċjenti. La darba jiġu irkuprati, dawn il-materjali imbagħad jintbagħtu għall-użu mill-ġdid għal riċiklaġġ jew għall-esportazzjoni. L-impjant se jinbena mingħajr ħtieġa li tittieħed iktar art peress li se jinbena b'mod innovattiv bejn żewġ miżbliet dik tal-Matab li llum tinsab magħluqa u tal-Allies. Ix-xogħlijiet preliminari diġà tlestu permezz ta' sejħa l-offerti separata u ġew ukoll iċ-ċertifikati. Din il-faċilità se jkollha rwol importanti sabiex jitnaqqas l-iskart li spiċċa fil-miżbla. Il-kap eżekuttiv ta' Waysurf, Richard Bilocca, tenna li din il-faċilità tirrappreżenta pass sinifikanti l-qoddim fil-missjoni ta' Waysurf li tnaqqas mill-iskart li jispiċċa fil-miżbla. Spjega li b'kapaċità li tipproċessa 47,000 tunnella ta' skart fis-sena, din il-faċilità se tinbena b'mod innovattiv mingħajr ma tittieħed iktar art biex bekk Waysurf tuża bl-aħjar mod ir-riżorsi disponibbli. Waysurf stiednet lill-offerenti interessanti kollha biex jipparteċipaw billi jissottometti l-offerti tagħhom sas-16 ta' Lulju li ġej.